traffiku, ambjent u l-għoli tal-ħajja. Kienu dawn l-aktar risposti komuni li qalu il-pubbliku meta l-ġimgħa filgħodu Net News niżel fit-toroq tal-Belt Valletta fejn staqsejna lin-nies x'jaħsbu li se jkunu l-akbar sfidi li jridu jiġu indirizzati fis-sena l-ġdida tal-2026. Skont l-istħarriġ li sar mit-Times of Malta f'Ottubru li għadda, dan wara biċċar li l-frustrazzjoni relatata ma' kwistjonijiet ta' traffiku laħqet livell għoli bil-poplu jirreferi għalihom bħala l-ikbar problema ta' pajjiżna kif ukoll l-ikbar kedda fil-ħajjiet personali tagħhom. Għalkemm il-pubbliku ilu snin jisħaq li l-problema ta' traffiku hija meqjusa bħala kriżi bla forma ta' soluzzjoni, l-għoli tal-ħajja kienet ukoll ta' tħassib kbir kif saħqu bosta persuni ma' dan l-istazzjon. Ħafna affarijiet li għandhom jiġu indirizzati fl-opinjoni tiegħi. L-ikbar problemi naħseb huma l-għoli tal-ħajja u traffiku. Fimni traffiku bħalissa hija problema kbira. Kull fejn tmur kullum kien traffic kbir. Naqra minn kollox. L-ambjent, l-overpopulation, l-arja ħażina. Kemm it-traffiku, kemm overpopulated. Fimt l-ambjent, ġifieri nikkontrollaw ukoll. Hija problema kbira, ma il-pjan fuq mhux b'saħħtu biżżejjed biex tissolva. Il-ħolli tal-ħaj dejjem, jekk titjib dejjem aħjar. Ħalli f'diesel u petrol tal-karozzi. Trabijiet mhux qed jieħdu. Naħseb anke l-edukazzjoni tan-nies. Dan l-istħarriġ kien indika wkoll li l-ambjent huwa ta' tħassib fuq moħħ in-nies. B'ħafna persuni enfasizzaw fuq l-arja ħażina u t-tniġġis bħala fattur għal dan bin-nies li tkellmu ma' Net News jisħqu fuq il-bżonn ta' aktar arja nadifa u spazji miftuħa.